Skwadra b'saħħitha, skwadra li rrispondiet għal bżonnijiet li kien hemm. Kliem il-Kolonel Claudio Spiteri dwar ħidmet il-Forzi Armati ta' Malta, kemm fl-EU Africa Summit u kemm fiċ-ċogim. Issa li l-massa ta' xogħol għadda, il-Kolonel spjega li m'hemmx mistrieħa l-Forzi Armati. Al kontrarju jmiss sensiela tal-laqat biex l-operat dejjem jitjieb. Dak eventwalment namlu ħissa fil-jiem li ġejjin, għaliex aħna namlu dak li jissejjaħ after action review, jew ħjar debriefing fejn intaqgħu propju bej il-kmandanti rispettivi staffi kollha, u nkunu nistgħu nieħdu feedback u nanalizzaw eżattament x'mar tajjeb, x'seta' mar aħjar u x'seta' forsi x'seta' ġie indirizzat mod ieħor. Il-ħidma l-avvenimenti kbar li għadu kemm ra pajjiżna kienet ilha li bdiet, blaqat intensivi ma' istituzzjonijiet għolja u nies preparati tajjeb. Ġifieri aħna bdejna minn xhur qabel mill-bidu tas-sena u anke mis-sena li għaddiet sabiex aħna nippreparaw lis-soldati tagħna sabiex jipparteċipaw propju għalhekk. Parti mit-tħejjija tinvolvi tqassim preċiż ta' rwoli skont l-abiltajiet u t-taħriġ. Minn barra s-soldati li naraw li jkunu hemm mal-ewwel daqqatajn ikun hemm nies wara l-kwinti. L-iktar importanti hija dik tal-ippjanar, dik il-moħħ li jkun qed propju jorganizza u jara li distribuzzjonijiet ta' dawn ir-responsabbiltajiet isiru mill-aktar effikaċi. Imbagħad hemm in-nies li għandhom ċertu tip ta' speċjalizzazzjoni, ġifieri nies li huma fil-kamp tal-infanterija, nies fil-kamp tal-esplosiv, nies fit-taqsima tal-ajru u nies anke mit-taqsima tal-iskwadra marittima u nies oħrajn, speċjalment anke loġistika. Nies li jagħmlu ħafna xogħol minn wara l-kwinti sabiex jiżguraw li dak is-soldat li qiegħed propju fuq quddiem dak li jagħti l-kontribut dirett dak li jidher ikun mejjun u assistit skont kif meħtieġ. Waqt il-laqat preparatorji jiġu diskussa fost oħrajn l-għodda u t-tamir li jkun hemm bżonn, mezzi kif it-tamir jiġi f'postu u l-mod li bih jista' jsir taħriġ. It-tamir apparti s-soldat li taraħ forsi bl-arma fidu, naturalment ikun hemm tamir ieħor li jkollu bulletproof vest, li jkollu l-ikel, li jkollu anzi pjuttost jkollu għodda speċjalizzata sabiex naraw bil-lejl. Tamir speċjalizzat li jgħin lis-soldat jagħmel u jaqdi l-funzjoni tiegħu. Pajjiżna ra ammont kbir ta' mexxejja barranin il-koll bil-ħtiġijiet ta' sigurtà speċifiċi għalihom. Il-Kolonel spjega li saru ħafna taħdidiet biex il-Forzi Armati jifhmu l-bżonnijiet fir-reġjun u l-pjan meħtieġ. Mhux l-ewwel darba li revedejna l-pożizzjonijiet tagħna jinqalgħu anke ċertu ċirkostanzi fejn ir-rikjesti u l-esiġenzi jkunu diversi minn dak li jkunu pjanajna, last minute issues. Naturalment li aħna bil-pjanar li kellna li nemmen li kien tajjeb, għamilna l-isforzi tagħna biex nilħqu propri dawn l-esiġenzi li nqalgħu fl-aħħar momenti, li ma l-isforzi eventwalment seħħew skont kif xtaqna aħna. Issa li maċċawn dawn il-mexxejja kollha jieqpa' l-isfond inċert fil-politika internazzjonali. Naturalment għandna obbligi oħrajn, għandna responsabiltajiet addizzjonali aħna x'nagħmlu u daw irridu nindirizzawhom b'mod sewwa. Il-parir li nagħti anzi l-appell li nagħti li min isegwi l-avvenimenti tal-madwar l-news jevalwa u jifhem u jekk jara xi affarijiet li huma mhux ta' norma ta' rutina jagħmel ir-rapport meħtieġ lill-Pulizija jew l-Forzi Armati.